Dan iż-żmien tal-miliet huwa speċjali. Il-kol kemm aħna nafu li huwa żmien li joħroġna mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum. Ikliet, ħwejjeġ ġodda, rigali, laqat mal-ħbieb u ma kollha sbieħ. U għalhekk jagħmel dan iż-żmien żmien speċjali. Però dan kollu marbut ma' ġrajja sempliċi, ma' storja ta' familja, ta' koppja li kollha tarbija. Fl-istess ħin għalkemm din il-ġrajja tidher ordinarja, però hija wisq straordinarja għaliex din it-tarbija hija l-iben ta' Alla, l-istess iben ta' Alla, l-istess Alla li jsir bniedem. Ir-riskju jkun li f'dan iż-żmien speċjali, partikolari, nagħmlu kollox, nkunu mħabbtin ħafna u ninsew l-essenzjal, ninsew dak li hu l-qofol ta' dan iż-żmien. Jiġifieri il-ġrajja ta' twelid ta' din it-tarbija, Alla li jsir bniedem bħalna ġewwa familja. Għalfejn isir bniedem Alla? Isir bniedem sempliċement biex jgħin lil bniedem jgħix l-esperjenzi tal-ħajja tiegħu ta' kuljum. Jgħin lilna ngħixu d-diffikultajiet, ngħixu l-mart, ngħixu l-problemi, ngħixu l-konflitti fir-relazzjonijiet, ngħixu it-tmiem ta' relazzjoni, ngħixu il-vojt li tħalli il-mewt ta' persuna għażiża. Għalhekk Alla jsir bniedem. Alla jsir bniedem mhux biex jagħtina xi tip ta' garanzija fuq il-futur tagħna, jew xi tip ta' għajnuna, xi tip ta' miraklu jew affarijiet straordinarji fil-ħajja tagħna, le, imma biex jgħinna ngħixu il-ħajja ordinarja, il-mumenti kollha tal-ħajja tagħna ta' kuljum bħalli kieku kienu l-mumenti ta' Alla. Dan biex nagħmluh hemm bżonn li nisimgħuh, hemm bżonn li nieqfu, hemm bżonn li ikollna żmien ta' silenzju, ta' skiet. U nisimgħu li l-istess Alla ikellimna, li l-istess Alla jurina, jdawalna kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna ta' kuljum. U proprju minħabba f'hekk fid-djoċesi tagħna qiegħda ssir bħalissa vista pastorali biex nagħtu ċans lil Alla iħobbna, biex nagħmlu wisa għall-imħabba, għall-kura illi Alla għandu għalina. Alla ma rid xejn mingħand il-bniedem ħlief ħaġa waħda, illi l-bniedem ikun lest disponibbli li jilqa' l-imħabba tiegħu. U għalhekk il-miliet. U għalhekk il-ħidma kollha li tagħmel id-djoċesi, il-ħidma kollha li nagħmlu fil-pastorali tagħna. Għalhekk ukoll qegħdin inniedu f'dawn iż-żminijiet ħidma partikolari, ħidma speċjali favur il-familja. Din il-familja li hija tant għażiża, din il-familja li fiha Alla nnifsu jogħġbu jitwielet, Alla nnifsu jogħġbu jsir membru ta' din ir-realtà umana. Fi-żmien li ġej aħna qegħdin nippruvaw nilħqu kull faxxa u kull tip ta' nukleo familjari. Kemm il-familja kif nafuha tradizzjonalment, imma wkoll il-familja kif qed tieħu l-forma tagħha llum. Għaliex għax kull membru, kulħadd huwa importanti fl-għajnejn t'Alla. Il-miliet mhux għajr il-festa ta' dak li hu sempliċi. Mhux għajr illi l-kapaċità li naraw l-istraordinarju f'dak li hu ordinarju. Il-miliet mhux għajr Alla nnifsu li jidħol fl-istorja sempliċi u normali tal-bniedem. Il-miliet mhux għajr dawl fuq id-lam tal-bniedem. Il-miliet mhux għajr aħbar sabiħa, tama, fejn hemm il-qtieħ ta' qalb, fejn hemm id-dwejja. Awgur mill-qalb, il-miliet it-tajjeb lil kulħadd mod speċjali hemm fejn hemm id-diffikultajiet, hemm fejn hemm id-batija.